irridu nimxu l-qoddim, il-budget li ġej diġà bdejna naħdmu fuqu, u allura iktar ma napprovaw malajru nibqgħu mixjin, però min-naħa l-oħra tittara li x'inti tapprova, u allura bil-fors kellna nirreveduh. Kellna nirreveduh għax kien hemm ħafna diskrepanzi kbar. Din hija reazzjoni tal-Ministru tal-Finanzi l għada li tħabbar il-budget. Budget li matulu tħabbar kif id-deficit nazzjonali minn 2.3% ser jitlaq l-3.3%. Tibdiliet oħra li kellhom jieħdu kont tagħhom qal il-Ministru tal-Finanzi u mal-att ta' inizjattiva li l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek kien ħaf l-aħħar minuta u ma provda l-ebda finanzjara għalihom. Semma wkoll kif qabel elezzjoni ġenerali mingħajr ma ħaseb kif ser jinfinanzjahom, il-Gvern għamel ftehim kollettiv ma' diversi gruppi ta' ħaddiema u professjonisti differenti. Huwa serraħ ras kulħadd li l-Gvern se jonora kwalunkwe ftehim ta' pagi li sar minn gvern preċedenti imma wissa l-attitudni ta' dan il-Gvern dwar it-tmexxija finanzjarja hija l-kollox differenti minn dak ta' qablu. Tkellem dwar l-ekonomija u kif it-bassir ta' gvern preċedenti kien ottimisti żejjed. Jekk mhux se nqajmu l-ekonomija mill-aktar fis possibbli u tarġa' rota tibda ddur, le, l-ekonomija islowjat. Huwa fakkar li kull miżura li tħabbret fil-budget ippreżentata mill-gvern preċedenti ser tkun qed tiġi attwata. Aktar minn hekk huwa qal li dan il-gvern mhux ser jintaxxa lil dawk li jaqilgħu paga minima. Qal ukoll li twessih tal-ogħla faxxa tat-taxxa ppjanata mill-gvern preċedenti fuq 3 snin ser ikun qed jiġi attwat. L-oppożizzjoni dak iż-żmien u llum huwa fil-gvern wedet li se twettaqhom u dan se wettquh. Però fl-istess ħin sa naraw ukoll tax bends oħrajn, fis-sens li naraw illi l-ġid ikun imqassam fair. Qal li f'dan il-budget il-gvern kien miżmum li jdaħħal xi miżuri. Sostna li d-diskors tiegħu ta' tnejn filgħaxija kien biss dwar prinċipji l-gvern se jkun qed jimxi fuqhom, bħal ngħidu aħna fuq il-finanzi pubbliċi u t-taxxa. Fil-budget ta' Novembru li ġej jew inkella f'Ottubru ma nafx meta se jiġi ppreżentat. Ser naraw differenti li forsi ma rajniex fid-diskors tiegħek tal-bieraħ. Sa naraw għall-ewwel darba l-miżuri tagħna l-approach differenti, il-mod anke kif nippreżentaw il-budget. Nisperaw li ma jkollniex speech twil u boring bħalma kien isir fil-passat. Jekk hemm tallimna xi ħaġa minn tal-bieraħ kienet li nkunna short to the point u prattiċi u mexxejna. Ħabbar ukoll li fil-pre-budget document il-Gvern se jkun qed jippreżenta dokument ħafna aktar dettaljat milli kien jiġi preparat qabel.